Nhar is-Sibt li ġej, 44,527 anzjan u anzjana se jirċievu għotja ta' żewġ benefiċċji li bejniethom ilaħqu spiża ta' aktar minn 15 miljun euro. L-ewwel għotja ta' 300 euro se tingħata lill-anzjani li jkunu għalqu l-75 sena sa 79 sena u jkunu għadhom jgħixu fil-komunità, flimkien ma' anzjani fid-djar privati tal-anzjani li jkunu qed iħallsu minn butom. L-għotja għal dawk li għalqu 80 sena telet għal 350 euro. Min din l-għotja se jibbenefikaw aktar minn 33,000 anzjan u anzjana, bi spiża globali ta' aktar minn 11 miljun euro. It-tieni bonus li se jitħallas nhar is-Sibt huwa dak moti lill-anzjani li jkunu laħqu l-età tal-irtirar u ma jkunux ħallsu biżżejjed bolol biex jikkwalifikaw għal pensjoni. Mis-Sibt dan il-bonus se jogħla b'50 euro, għal 250 euro jekk ikunu ħallsu minn sena sa 4 snin bolol u 350 euro għal dawk li jkunu ħallsu 5 snin bolol jew aktar. Minn dan il-bonus se jibbenefikaw aktar minn 14,000 anzjan u anzjana, bi spiża globali ta' 4 miljun euro oħra. Fost dawn hemm 3,302 anzjani li għandhom 75 sena jew aktar u li bis-saħħa ta' miżura li kienet daħlet fl-2019 dawn l-anzjani se jibqgħu jirċievu dan il-bonus waqt li jieħdu l-għotja l-oħra tal-anzjani wkoll. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali Mark Musu spjega li dawn in-numri jibqgħu jiżdiedu matul is-sena hekk kif aktar anzjani jsiru eligibbli u jibdew jirċievu l-benefiċċji. Ovvjament dawk l-anzjani li jilħqu l-età li ġibhom eligibbli għal benefiċċju wara l-ewwel ta' Jannar fl-ewwel sena jieħdu l-prorata, ġifieri minn meta jkunu għalqu żmienhom sal-aħħar tas-sena. U mbagħad mis-sena ta' wara jibdew jieħdu l-benefiċċju sħiħ. Il-Ministru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon fakkar kif f'budgets konsekuttivi dan il-Gvern introduċa bosta miżuri li permezz tagħhom aktar anzjani qed jibbenefikaw minn għotjiet u pensjoni u allura qed igawdu dawk l-aktar fil-bżonn. Allora naħseb li ġej effettivament ħajkun qed jiggwadaw fuq minn 44,000 persuna b'żewġ miżuri li daħħalna u hemm fejn żidna ma dak li kien hemm u fejn għamilna l-ġdid. It-tielet miżura hija totalment ġdida li daħħalna din is-sena għal dawk il-persuni li jekk jingħaddu il-bolo li kellhom qabel 19 sena allura jaqdu l-10 snin jibdew jieħdu pensjoni. Qed innieħu dawk l-iktar li għandhom bżonn.